Mill-bidu ta' Lulju se jitlu regolamenti ġodda dwar stazzjonar temporanju ta' karavans u campers bilan li jkun hemm bilanċ aħjar bejn gawdija ta' din l-attività u l-interess pubbliku. Dan tħabbar waqt laqa mal-medja mill-Ministru responsabbli mill-Gvern Lokali Owen Bonnici, mill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zera Faċivelli huma qalu li dawn ir-regolamenti se jkunu qed jinħarġu skont ma jipprovdi l-att dwar il-Gvern Lokali wara konsultazzjoni u qbil ma' diversi kunsill lokali. Saru wkoll konsultazzjonijiet ma' diversi nies li għamlu użu mill-karavans u l-campers. Dan l-avviż legali se jkun qed jinħareġ mal-Gazzett tal-Gvern li se toħroġ il-ġimgħa. Wieħed irid japplika online u jekk il-Kunsill jaċċetta irid iħallas 5 euro għal kull ġurnata. Id-deċiżjoni finali se tkun dejjem tal-Kunsill Lokali. L-applikazzjoni se tkun qed issir b'mod elettroniku bl-istess mod li jsiru l-bqija tal-applikazzjonijiet tal-permessi diversi li jsiru mill-Kunsill Lokali. Dan billi wieħed jidħol fis-sit localpermits.gov.mt u jridu japplikaw sa mill-inqas 48 siegħa qabel. Dawn ir-regolamenti il-ġodda se jkunu qed japplikaw għax-xhur ta' bejn Ġunju u Settembru. Dawn ir-regolamenti jipprovdu li m'għandu jkun hemm ebda bżonn ta' permess u ebda ħlas biex wieħed jipparkja l-vettura f'post viċin id-dar residenzjali tiegħu sakemm it-tqejjid tal-vettura ma jkunx qed tiġi użat għal skop ta' kampeġġ u sakemm dan u permess bil-liġijiet ta' qabel idħul fis-seħħ tal-istess regolament. Intqal li dan se jkun l-ewwel pass u l-pass ta' wara se jkun li l-Kunsill Lokali japplikaw għal dawk is-siti imsejħa designated sites li fihom jistgħu jitqiegħdu karavans jew campers. Fost l-ewwel postijiet li se jkun hemm f'din iż-żona hemm dawk f'Baħar iċ-Ċaq u l-Armier fejn se jkollhom servizzi fosthom dawk sanitarji. F'dawn id-designated sites meta jibdew jiffunzjonaw se jkun hemm ħlas ta' 10 euro għal kull jum ta' parkeġġ sa massimu ta' 7 ijiem. Ġie spjegat li ma jimxix ma' dawn ir-regolamenti se jħel multa ta' mhux inqas minn 100 euro u mhux iktar minn 500 euro flimkien ma' 50 euro għal kull jum li wieħed jibqa' hemmhekk b'mod illegali. Tkellimna mad-Direttur Ġenerali tal-Gvern Lokali Natalino Attart. Għall-ewwel darba se jkunu qegħdin jiġu regolati u permezz ta' konsultazzjoni wiesa se tkun qed tingħata widen kemm għall-kalba tar-residenti kif ukoll għall-bżonnijiet li tas-sidien tal-karavans li ġew konsultati wkoll biex ħarġu dawn il-regolamenti. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jirrikorri għand il-Kunsill Lokali rispettiv jew iċempel fuq in-numru 2090 8600.